Bil-binja li se tkun qed tinbidel f'Università Amerikana fl-isfond li se tagħti opportunità edukattiva oħra liż-żgħażagħ u stimulu lil Burmla, il-Prim Ministru nida l-kampanja tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Bit-tema Next 5 iż-żgħażagħ qed iħarsu l-quddiem lejn aktar inizjattivi biex dan il-pajjiż ikompli mixi l-quddiem. Fil-fatt, fost merħba kbira li ngħata Joseph Muscat miż-żgħażagħ il-wħud kienu parti mill-kampanja Żagħżugħa Mimlija Enerġija fl-2013 u oħrajn li naqdu għall-ewwel darba u għadda messaġġ biex ilkoll inħarsu l-quddiem. Jien il-lejla rrid nitkellem dwar il-futur u mhux il-passat. Stajna nagħmlu kampanja elettorali nitkellmu fuq dak li għamilna u konna nimlew kull ġurnata billi ngħidu kif raħħasna l-kontijiet, fuq kif daħħalna child care b'xejn, fuq kif daħħalna drittijiet ċivili, dawk ukoll ħanejduhom. Imma qed nagħmlu kampanja elettorali u ħankomplu nagħmlu dil kampanja elettorali mhux fuq dak li għamilna, iżda fuq dak li jagħti rridu nagħmlu bħala pajjiż u bħala moviment. Ma ġemp il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Alex Saliba li tkellem dwar ir-rieda li żgħażagħ ikomplu jaħżu miż-żerriegħa li żera dan il-Gvern, il-Prim Ministru tkellem dwar il-prijoritajiet ewlenin li tresqu mill-Partit Laburista f'dawn l-ewwel jiem tal-kampanja elettorali. Fost l-oħrajn sema miżuri immirati li jolqtu liż-żgħażagħ, pa tnaqqis fir-rati tat-taxxa u eżenzjoni tat-taxxa għal dawk li jgradwaw f'livell ta' masters jew dottorat. Mistoqsi miż-żgħażagħ preżenti dwar il-garanziji għaż-żgħażagħ li diġà wettaq dan il-Gvern, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li fi żmien li ġej se jkun qed joħroġ iżjed proposti pożittivi għaż-żgħażagħ. Fost enerġija, ottimiżmu u entużjażmu miż-żgħażagħ u oħrajn li assistew għat-tnedija tal-kampanja tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, Joseph Muscat fankar li bħal 2013 din id-darba wkoll iż-żgħażagħ qed juru li se jkunu l-protagonisti. U għalhekk liż-żgħażagħ ngħidilhom kif kontu protagonisti fl-2013, irridkom il-mutur ta' din il-kampanja elettorali, il-mutur li ħajmexxi l-qudiem dan il-pajjiż għal ferm iktar suċċessi biex nidħlu verament għall-aqwa żmien ta' pajjiżna biex ngħidu l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.